Fil-jiem li ġejjin mistennija mewġa ta' temp kiesaħ f'pajjiżna u t-temperaturi mistennija li jinżlu b'mod sinifikanti. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku, it-temperaturi reali mistennija jinżlu sa' 2 gradi taħt iż-żero. L-effetti tal-kesħa jistgħu jkunu severi l-aktar għal dawk li għandhom aktar minn 65 sena, għandhom mart fit-tul jew li mhumiex mobbli. Fi stqarrija maħruġa mid-Dipartiment tal-Informazzjoni, il-Ministeru tas-Saħħa qal li tajjeb li dawk li jaqgħu taħt dawn il-kategoriji jieħdu ħafna ikel u xorb sħun u jżommu t-temperatura fuq ġewwa tal-inqas bi 18 grad Celsius. Il-Ministeru tas-Saħħa qal li tajjeb li filgħaxija wieħed jalaq il-purtieri ta' twieqi biex iżomm is-sħana ġewwa u jekk wieħed jista' iżomm ruħu attiv. Dan ukoll żmien fejn wieħed jaħseb fuq kif temperaturi kiesħa jistgħu jeffettwaw lil ħbiebu u lil membri tal-familja l-aktar jekk huma anzjani, jgħixu weħidhom jew li għandhom kundizzjonijiet ta' saħħa minħabba li dawn huma aktar friskju minħabba l-kesħa. Wieħed għandu jaħseb issa x'jista' jagħmel biex jgħin lil dawn l-individwi u jassigura li huma jkollhom aċċess għal ikel u xorb sħun u kif jistgħu isaħħnu darhom b'mod adegwat.